For that once in a while, all women are glamorous. Intensify your glamour side with Inglot this Christmas. The perfect time of year to bring out the star in you. Check out Glamour Intense by Inglot and benefit from our great offer. Purchase your Inglot gifts and get a free My Secret perfume. Add some glitz and glamour and you will definitely stand out from the crowd. Inglot, bring out the star in you. Nipprepara bil-mod il-mod id-drink għal-one night stand tiegħi li jmiss fil-fatt qed nagħmilha Black Label on Ice u din il-one night stand tiegħi kienet l-ewwel animator mara li kellna fil-Gżejjer Maltin. Imbagħad iktar tard ix-xogħol tagħha ħadha f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja. U l-lejla ser tirrakkuntalna storja li missiera qatt ma kien sema qabel. Sinjuri għalikom Pat Vella! Kif ħarġt kollok enerġija, Pe? Dejjem, importanti. Kif inti? Tajba ħafna. Good evening. Tajjeb ħafna, laqgħet miegħek tajjeb miżgur. Ħafna ħajja. Ħalli tolbok tpoġġi bil-qiegħda fuq is-sufan tiegħek kollu għalik dak. Għamiltlek Black Label on Ice jiena. Tajjeb ħafna. Sadattanza kemm tħall tinta ħalli ma nitilfu xejn. Cheers. U wara kemm jiena devot u kemm jiena kif taqbad tgħid dedikata l-one night stands tiegħi. Għamilt ukoll dawn il-sushi, mhux jiena għamiltu. Kill-less mis-supermarket, grazzi għal Seabreeze. Imma m'hemmx tagħmel, preparajtu lek jien, issa f'idejkom. Il-wasabi ħaniklu wkoll. Il-wasabi niklu wkoll. Tajjeb. Ma tħobbux. Makes it hotter. Aħjar u ktar spiced up. Exactly. Inti kont l-ewwel animator mara f'Malta. Iva. X'kontu tagħmlu eżatt? Iva. Kienet esperjenza tal-ġen. Jiena meta qaluli li fuq l-animation qaskun naf xi ġifieri. Ma kien tipa ma kienx tinstema. Niftakar dak iż-żmien kont xtrajt karozza u meta qalli inti x'tagħmel bħala xogħol qed lu animator, litterament l-animation ma kienx teżisti. Konna nimprovizzaw, konna tnejn min-nies, konna niġru PA min-naħa l-oħra biex nippruvaw nagħmlu shows għandek fil-għodu tuħsib it-tfal, aerobics, safaris. Entertainment flashija, niftakar darba minnhom ġifieri litterament qegħdin nagħmlu show flashija tal-Blues Brothers u litterament m'għandniex kostumi. Niġru buġibba, mill-kpieper qed niżbawhom dak il-ħin, litterament suwed, kienet esperjenza tal-ġen. Għandi ammirazzjoni kbira il min għamel ix-xogħol tal-animation. Għaliex? Għax dak iż-żmien kienu jikkritikawna tipo x'daw inkollu jitqu inkollu jieħdu gost. U għaliex m'għandekx tieħu gost tagħmel xogħlok? Mhux hekk. Pet, inti persuna li għal-qalbek il-karriera ħafna. Minn dejjem kienet għal-qalbek u fil-fatt inti bħala deċiżjoni personali tiegħek kont iddeċidejt li qabel 30 sena ma jkollikx tfal. Iva. Kif kienet ġitek din deċiżjoni? Ma kienx faċli. Imma jiena ħassejtni li forsi bdejt tard fil-ħajja. Jiena għall-bidu kont żgħira xi kultant ma tkunx taf x'trid tagħmel, fil-fatt l-ewwel ġob tiegħi tant ma kontx naf x'trid nagħmel li mor ġo fabrika. U għandu jonur ngħid li bdejt il-karriera tiegħi ġo fabrika. Hemmhekk illu minn ġurnata għandi ħbieb minn hemmhekk tgħallimt id-dixxiplina u hemmhekk tirrealizza int xi trid tagħmel. U tirrealizza kemm trid tbagħti biex taqla l-flus. Tirrealizza kemm trid tbagħti one fine day qed jiena daqshekk hawnhekk. Jien qed nagħmel xi ħaġa b'ħajti. Il-karriera tant kienet għal qalbek li għal ħafna snin inti l-paga kważi kollha li kont taqla kont qed tiegħi l-babysitter. Iva. Biex kienet toħodlok ħsieb it-tifel. Iva. Ma kienx jaqbillek li tieqaf mix-xogħol. U tifranka l-flus imma? Le, għax kont ħdimt ħafna li jiena ikolli pożizzjoni, pożizzjoni ġifieri li inti kollok karriera, fem, li kont naħseb li aħjar inżomm il-pożizzjoni milli irid nerġa' nibda mill-bidu, għall-inqas żammejt lili nnifsi għaġ-ġurnata u t-tifel ma batix, anzi jiena nħoss li gwadanja. Però inti tiddeskrivi wkoll li ħafna mill-ħin ma kontx tkun qiegħda d-dar għax ovvjament kontu qiegħda x-xogħol, ma taħsibx li t-tfal għandhom bżonn il-figura tal-om. Għandhom bżonn il-figura tal-om, però jiena nemmen ukoll fil-kwalità mhux fil-kwantità. Jiena forsi id-dar m'iniex daqshekk preżenti, imma preżenti mat-tifel tiegħi jekk ħriġ naf l-imkien, pereżempju daw iż-żewġ weekends. Is-sibt li għadda, il-ħadd li għadda mort il-book fair, il-ħadd ta' qabel mort it-teatru miegħu. Imma jiena onorata li għandi tifel ta' 17-il sena li għadu juhu gost. U morru cinema, u morru book fairs, u morru teatru flimkien. I mean, komunikazzjoni aħjar minn hekk. Ma t-tifel tiegħek però wkoll hekk esperjenza li mmarkatek għal ħajtek kollha. Tgħid hija waħda mill-esperjenzi li żgur ma ħatinsa qatt. X'kienet di? Jiena inħoss li xi kultant t-tifel tiegħi huwa l-gwida tiegħi.
iktar mill-li n-gwida inħoss li huwa l-gwida tiegħi. Kien hemm żmien meta kien diffiċli ħafna lina u aħna naħsbu li għax nixtruhom l-affarijiet u ntuhom ħafna affarijiet, it-tfal inkun qed intuhom kollox. Mentri darba minnhom spiċċajt jiena ngħix ġo basement. Għax kont spiċċajt redundant li kienet waħda? Spiċċajt, wara 13 sena kont spiċċajt bla xogħol. U kienet xi ħaġa li jgħidlek vera? Kont filli 13 sena management u kollox daqqa waħda jiena spiċċajt bla xogħol. Spiċċajt nirreġistra. U kont u inti tgħid li l-fatt li kont tmur hemmhekk biex tirreġistra? Kienet painful, iktar ma nistax insib kelma iktar kienet painful. Kien żmien il-miliet. Kien żmien il-miliet. U dak il-miliet kien irnexxilek taqra xi ħaġa li kien tafel it-tfel tiegħek. U provajt propjament kien id-dadi tiegħi. Id-dadi tiegħi huwa s-saħħa tiegħi ejjina. Is-sinsla. Is-sinsla. U kont sifirt fuq xogħol u mar id-dar u pruvaw jirranġaw id-dar bi Christmas tree żgħira bl-affarijiet żgħar, sempliċi. U niftakar it-tifel kien kiteb essej l-iskola u kumbinat ma tantx iħobb pjurini ħafna affarijiet, imma din l-essej spiċċat f'idejja. U jiddeskrivi li kien l-isbaħ mill-liet li qatt kellu. Għax kien hemm il-Christmas tree u li ġi nannu iżejjen jarmaw u kienet hemmhekk titgħallem li l-ħajja hija s-sempliċità tal-ħajja. Għandek x'għandek ma tuħu xejn for granted. U għalhekk ngħidlek li billi toħroġ taħdem ma jfissirx li qed tnaqqas mit-tfal tiegħek. Anzi xi kultant issa tiegħhom iktar milli il-kwalità. Il-kwalità. Naqilbu kompletament l-atmosfera, ħandoqgħu ftit mużika u ħanaraw naqra inti kemm inti kapaċi biex tifhem il-mużika. Okej. The 897 Bay Music Challenge. Waslna l-Music Challenge tal-lum. Ħansemmek mużika differenti. Irridu naqtaw minn il-kantant, però iktar diffiċli għalik ħatkun li trid taqtax nazzjonalità u jew kellha minn fejn hu, minn liema pajjiżu. Tajjeb lesta, tifhem fil-mużika. Nippruvaw. Tlaqna. L-ewwel sinta. Argentina. Ricky Martin, no? Minn fejn? Mill-Arġentina. Spanjol. Spanjol. Mhux Ricky Martin dan. Minn Puerto Rico. Puerto Rico jew mhux hemm qegħdin. Pet. X'għamilt li pet? Sorry. Ma nistax intik punti. Sorry ma jimpurtax. Tlaqna. Tom Jones Wales. Proset! Mir-Renju Unit. It-tielet kantant. Tunes? Le, Indian, fil-fatt dak kien Shankar Mahadevan. Qed tkun kattiv miegħi. Ħadd patti qed tkun kattiv. Mhux jien, mhux jien, mhux jien. Fil-fatt jien għażilt dali miss. Għar kemm faċli. Taljan mela. Demis Rousseau? Daku? U xin huwa? Demis Rousseau huwa Greek. Greek, proset! U fil-fatt irnexxielek taqta' 2. 50 punt. Ok. X'taħseb? Tajjeb. Tajjeb, u le. 50 naħseb tajjeb, araw hekk ħanniżlulek il-50 punt. Considering ix-xelta li tajtni mhux ħażina. Inti dort id-dinja. Kif? Kważi. Konti fortunata. Konti fortunata. Bdejt naħdem ma' kumpanija Taljana, impjegata l-Italja, però bbażata Malta. Perfett. Kont edha Cosmetic International Trainer. Fej bażikament l-ewwel il-kumpanija għajnthom jiżviluppaw l-skincare li kellhom, li kienet proċess interessanti immens. U mbagħad dal-prodott kien imur ġo pajjiżi differenti. Inti wkoll għandek it-teatru f'qalbek. Ħafna. Tiftakar l-ewwel performance fit-teatru tiegħek? Storja interessanti. Mela jiena qatt marit nagħmel teatru, ma kontx daqshekk inklinata, però l-kumpanija li kont naħdem magħha darba f'sena fil-miliet kienu jtellgħu play. U kien batalija l-General Manager dak iż-żmien u qalli aħna ħanagħmlu play fil-miliet u inti trid tkun fiqatlu leta. Qalli company time ma tistax tirrifjuta. Bil-fors kellek tagħmela? U litterament sibt ruħi involuta fit-teatru mingħajr ma kont naf. Hemm saying bl-Ingliż li dejjem jgħid show must go on. Yes. Ħanaraw naqgħada l-filmat u għid li naqgħax naħseb minnu. Ok. Tlaq. Allora, noi abbiamo
quest'anno una specie di gruppo d'ascolto in Radio 2. Osti, aiuto. Na Radio 2. Na Radio 2. Simona Ventura. Flow l-episodju tal-Iżola dej famosi ftit ta' Snenilu. Ta' ġobni immens. Instabtet. Għadġirallek xi ħaġa waqt li kont fuq il-palk. And show had to go on, no? Fil-kastakom ma tanġsta daj kompli. Le, fil-fakke li nitħol niġri. I mean, fu' teatru jiġru ħafna affarijiet. Waħda mill-esperienzi tiegħi, mhix teatru, kien ta' 15 kont daqsxejn imqarba jien u rdejjem nipprova affarijiet differenti. U niftakar iddeċidejt li nibda nisfem. U dak iż-żmien kien hemm il-grupp Los Boleros. U anke dak iż-żmien ma tantx kien hemm affarijiet li inti kienu jimprovizzaw ħafna. Darba minnhom qegħdin nistlu x'imkien u daq litteralment naħseb nofsi qabel qegħdin nagħmlu l-kostumi. U kienu ta' xi cave woman jew xi ħaġa. U badna biċ-ċafer, dawarni jamgħu, biċ-ċafer, dawarni jamgħu. Biex inkomplu nigravaw l-affarijiet kellna t-torċ tan-nar f'idejna. Ġifieri inti bassajt ma' xejn? Ah, bil-fer u bil-fer u ħirġin niġru hekk. Taf kif? Jien ħerġa bin-nar. U f'daq waħda. U nies li kienu qegħdin jaraw ix-show ħasbu l-qegħdin. Bad in-narek u dħalt niġri ġewwa. Ġewwa. Dak iż-żmien permess ta' missieri ma kellix. U din kienet l-istorja li ma kienx jaħdem. Sorry, dam. The Pizza by Luca Challenge. Ma nfuħx ħafna xejn naxxel li niġelhom ħalli ma jinfawx. Kif kien qed ibiċċa xogħol li m'intix romantika allura? Hekk fil-karattru tiegħek. Il-ħajja, lek, jiena nixtieq nkun romantika ħafna, imma xi kultant il-ħajja ma tħallix tkun romantika ħafna. Fimtek, fimtek, mela. Kan itolbok tinżan nuċċali jiena. Ħanattilek għajnejk. U la ħan għamlu permezz tas-sens tat-toma tiegħek. Ħandew hekk biċċa pizza li għadek hemm tasallinna grazzi għal Pizza by Luca. U trid tgħidli ingredient partikolari minnhom li jien ħanibda dik il-ħiel. Nispera ma se tkun diffiċli miegħi. Le, le, ma se tkun diffiċli. Nitolbok tiftaħħa lek, please. Jekk jogħġbok dejjem. Alright. Okay. Mela, dan l-ingredient partikolari li qed nitolbok li tgħidli jiena huwa ingredient li oriġina minn ġewwa l-Amerika. Dak l-oriġinali li ġi bbażat fuqu huwa propjament Siċiljan. Magħmul mill-laħam, propjament mill-laħam tal-majjal, jiġi ovvjament preservat għal diversi ġranet u plass il-laħam tal-majjal ukoll iżidulu diversi ħwawar. Qegħdin nitkellmu dwar il- Salami. Eżatt, però fil-pizza nsibu il- Peperone. Peperone! Tajjeb, proset ħafna fuq. U nixxielek ta' salalija mill-ewwel. X'taħseb? Tajjeb, u hemmhekk għandek ftit il-mejk trid laħlaħ naqgri smejk mill-ewwel ħanara naqra dan ir-radio tagħna x'ħajsibilna. Nisflu waħda, please. Fiex tfakkrek di? Fiex tfakkrek? My dancing days. Fiż minn il-Los Boleros, se semmejna l-ewwel, eh? I mean, dinja ħolma, il-Koba Kabana, kolla konna noħolbu biex nkunu Koba Kabana. Move waħda li kontu tagħmlu dak iż-żmien, kif kienet? Ma niftakar xi żgħar. Mhux ħaġa kienet. Ma jsommi issa inżomm min-nar. Biex taħti u xejn. Ħadd naraw naqra x'ħansibu malajr, għax qiegħed jafas il-ħin. Animation. Animation. Kont taħdem ħinijiet twal dak iż-żmien? Eħe, il-ġurnata kienet tibda fid-disa ta' filgħodu għandna saħħ l-għax ta' filgħodu. Irid ikollok enerġija. Enerġija kbira. Ta' barra minnha. Iktar kmini semmejna li inti wkoll kont tagħmel diversi performances fit-teatru, għandna filmat żgħir, filmat antik tiegħek. Naraw? Mela le. Tlaqna. Turi sa biex inti sawn il-ħaq. U sa fl-aħħar int wasal għax intlaqt kemm flaħ. Għax intlaqt kemm flaħ. U sallem ħaddem sewwa dak li ssir infamus ħadd idek gustu u bekk taqlaq flus. Tibqa' x'inti konfondi titlaq fuq l-irjus. Lada fejn trid tmur. Inti tasal żgur. Erħilhom jgħidu bik. U tbissem xorta waħda u tiħux. Tiħux għalik.
Kemm ilu pedd dak? Ma niftakar xo ma nix niftakar. Jaqbellu ma niftakrux. Ajjar li, imma esperienza... Sabiħa wis. Pali, set taħdem fuq esperienza sabiħa uħra u koll. Iva. Dan huwa l-weekend li ġej. Fuq xed taħdmu, eżatt. Fil-fatt għandna the Perfect Christmas Gifts Fair, il-Corinthia Palace, u jiena l-volontarjat dejjem ħariġni minn ħofor li kont ġo fihom. Nemmen li meta tkun għaddejjem minn żmien ħażin għandek tbur għall-volontarjat, huwa for a charity Beyond the Moon. Beyond the Moon hija kumpanija charity Belġjana fejn din tagħti ċans il-tfal li huma morda terminali biex imorru holiday u nħallsulhom għall-familja kollha. Ġifieri din l-organizzazzjoni Beyond the Moon tħallas għall-tifel u għall-familja tiegħu li jkun marit b'mod terminali biex imur vakanza. U aħna Malta qegħdin organizzaw din il-fiera, intom qegħdin torganizzaw din il-fiera sabiex inġabru fondi u tgħinu din l-organizzazzjoni. Fil-fatt diġà batna tmien familji minn hawn Malta. U din il-fira, mish fira tal-karita biss, hija fira interessanti immens. Meta hija din il-fira? Għandna fis-7 u fit-8 ta' Diċembru. Iġbri il-weekend li ġej, ovvjament, intom tistgħu tmorru l-post fejn? Il-Corinthia Palace. Il-Corinthia Palace, ħattar tistgħu tmorru tkun qegħdin tgħinu wkoll apparti milli takkwistgħu ir-rigali tal-miliet tagħkom. Jiena qed nirringrazzjak ħafna tal-li kont it-tieni one night stand tiegħi, grazzi ħafna. Nerġa'. Imbużek għal darba oħra għandi ftit rigali merfwajn għaw isfel għalik. Prodotti tax-xar grazzi għal Code Zero. Ġewellerija grazzi għal VIP. Ukoll aċċessorji tad-dar grazzi għal Fino Lifestyle. Apparti minn hekk ukoll għandek selezzjoni tal-iktar 5 fuqejja popolari madwar id-dinja man-nisa grazzi għal Perfumes and More, kif ukoll għandek selezzjoni ta' make-up ta' prodotti ta' żbuħija grazzi għall-Inglot kif ukoll il-fija ta' Rejx il-Vella My Secret. Infakkarkom malajr fil-kompetizzjoni tal-Fortress, jekk intom tixtiequ terbħu evening serata flimkien marħbib tagħkom assolutament b'xejn fejn ma tonfqu xejn, però tkunu tistgħu tagħmlu parti sabiħ għal dan il-miliet, gathering għal dan il-miliet, inħeġukom issa stess biex tibatulna ritratt tagħkom. Intom flimkien mal-klikka ta' ħbib tagħkom tibatulna r-ritratt sabiex ovvjament tieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni tal-Fortress. Ħallu f'idejna sabiex imbagħad fil-ġimgħat li ġejjin intom tkunu ma' dawk il-gruppi differenti ta' ħbib li jkunu qegħdin jipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni fejn titħlu biċ-ċans li terbħu serata ġewwa l-Fortress fejn jkollkom id-drinks, l-ikel, il-mużika, kamra privata għalikom fejn intom tistgħu tiddevertu u ovvjament tgawtu l-miliet u tkun skuża tajba sabiex ovvjament tkunu tistgħu terġgħu tingħaqdu għal dan iż-żmien hekk speċjali. Ħanefu għal waqfa żgħira ta' riklami, però qabel ngħidulkom li wara din il-waqfa żgħira ta' riklami ser nirtaqgħu ma' preżentatriġi li llum il-ġurnata tippreżenta reality TV show. Però saret popolari grazzi għal karattru kemm xejn arroganti li kienet tagħmel dak iż-żmien. Ħaniltaqgħu ma' Melanie Kelly. Nixtieq ngħaddilkom ftit informazzjoni dwar l-kuri Scalp Pigment and Hair Rescue Treatment. Dan huwa trattament immirat b'mod speċjali għal persuni li jixtieq jagħtu apparenza ta' ras xar iktar mimlija. B'din it-teknoloġija rivoluzzjonarja jiena ta' kulur lil ponta tax-xar li suppost tkun qiegħda tisponta, imitazzjoni tal-hair follicle. Tikka ħdej tikka ta' tidhera aktar naturali u ras iktar mimlija. Ekuri huwa trattament ideali għal min għandu xar ħafifa, kemm irġiel kif ukoll nisa. Ekuri Scalp Pigment Treatment jagħmel differenza konsiderevoli fl-apparenza tiegħek. Dehra aktar żagħżugħa bi prezzijiet raġonevoli. Għalhekk ċempel issa l-aktar informazzjoni fuq in-numru 7964 7858 u tikseb iktar informazzjoni dwar Ekuri Scalp Pigment.